attento delle sue risposte. D'accordo? Ci sentiamo domani e le dico in bocca al lupo, mi raccomando, cerchiamo delle tre domande che lo faranno il più difficile possibile, mi sembra evidente. Io cerco sempre di aiutarvi, ma non posso certo darti la risposta. Vi ringrazio ed ora vorrei emergere i disposti. Possiamo il nostro barattino, mi riferisco al legno, di queste scarpe che sono veramente la moda pop, nel senso che far vivere bene un piede significa vivere bene ovunque. Noi che siamo più grandi di stare a piedi non facciamo. Classic, eh? Nerba naħol minjom kollu, na? Nizlu. القناة مالوقة Bravo. Adesso è bello. Jiġi għal Bertavone, jirni għadaw.
Il-fadda se tkun nitqal. Pero intom iż-żaza, għanti t-dizappuntawni, jem wara. Għadda baddi xejn. Diski Marja tal-ħdien. Ma jdo. Jem. Ma hi ġarġu kol marwa, septa. Għadak l-oħra kif kellu, najti. No, di biex taqbad waħda trizzija.
Għat nġibek tila. Imma emmek le, emmek għandek id-del fuċċek. Għandek id-del fuċċek. Ġero, ġero. Xogħol. Mux, sar. Anche voi. Andiamo fuq. Jena. mit-trasport tal-baħar biex jiġu u jmorru minn Malta. L-isqarija qalet li n-noll li jħallsu l-ħaddiema Awċin li jaħdmu f'Malta diġà huwa sussidjat mill-kumpanija Gozo Channel bis-sussidju allura ta' 30 ċenteżmu li ser jagħti l-Gvern qalet l-isqarija it-talba ta' din it-taqsima ġiet milquha totalment. Il-Kumitat Distrettwali ta' Għawdex tal-Malta Labour Party irrefera d-deċiżjoni tal-Kunsill tal-Istudenti Universitarji li ma jħux sem fil-marċ ta' protesta dwar ta' ċenċ li fil-fatt sar nhar il-Ħadd li għadda. Waqt isejjaħ din id-deċiżjoni bħala waħda responsabbli, il-Kumitat qal l-inizjattiva tiegħu ġelet lill kunsill jappella lill-Gvern dwar il-konsegwenzi tal-proġett f'ta' ċenċ fuq l-ambjent. Il-Kumitat qal l-aspett ekonomiku tal-iżvilupp li semma il-Kunsill mhux xejn ħlief spekulazzjoni biex igawdu xi ftit għad-dannu ta' ħafna. Miss Malta, Karen Demikoli, flimkien ma' qatta tfajliet lebsin ta' Father Christmas, il-bira fil-għaxija żaru bosta gażini tal-banet fil-Arawr, in-Naxxar, Ħallija u Ħal-Balzan, u ma' ġabru bosta utiet li ingħataw lil Community Chest Fund bħala parti mill-kampanja Milit Flimkien. Il-karozza ta' Miss Malta kienet ukoll akkumpanjata mill-Pulizija ta' Traffiku. It-tfajliet se jżuru qatt ta' bliet u rħula fil-jiem li ġejjin biex iħeġġu n-nies jikkontribwixxu għal dan il-fond ta' karità. Il-kampanja biex inġabru fondi ħalli jitwaqqaf monument li jfakkar l-assedju ta' Malta bejn l-1943 ġiet inawgurata l-bieraħ fl-Imperial War Museum f'Londra. Id-Duka ta' Edinburgh u l-Ammiral tal-Flotta, Lord Lewin, fetħu din il-kampanja li qed timmira biex tiġbor is-somma ta' 200,000 lira sterlina. Il-monument li mistenni juhu forma ta' ampina huwa disin tal-professur Michael Sandel. Il-monument se jitqiegħed fil-barakka t'isfel u se jħares lejn Sant'Irmu. Attività mhux tas-soltu hija wirja internazzjonali ta' pittura ta' tip murals li qed tiġi organizzata mis-Soċjetà għal promozzjoni ta' attività kulturali f'Ħattart. Fiċ-ċentru tar-Raħal 6 artisti ta' nazzjonalità differenti qed ipinġu mal-ħitan dwar il-miliet bil-pjazza tieħu ħajja ġdida b'libsa ta' kuluri u personaġġi tradizzjonali tal-miliet. Tfal tal-iskejl qed jiġu mħajra biex jingħaqdu f'ħarġijiet edukattivi u jaraw din l-arti ħajja f'Ħattart u l-presepji sbieħ tal-lokali. Il-President tas-Soċjetà SPAC, Isur Richard Muscat, qal li dawn kollha li qed jagħtu kontribut f'din il-wirja huma sodisfatti li f'din inizjattiva kulturali u artistika qed tilħaq l-għanijiet tagħha. Qed isiru wkoll kunċerti ta' kant tal-miliet bis-sehem tal-kor ta' tfal tal-Paroċċa ta' Ħattart u l-kor Laudate Pueri ta' Victoria Għawdex. Inkomplu b'xi aħbarijiet oħra ta' barra. Il-Federazzjoni
Dik il-bira seħelba. It's nice working in the cold there. It's nice working in the cold. Yeah, I know, it's nice. Għandi kamra bħalli. Tagħmel ilew. Experience. Allora l-mara għat ma dari in-Ġermani. Waqt id-dawaru mill-belt, għattom San
Pedro Tajjati għandu. Germania. Raġunijiet Ormai tal-Ewropej kif ma sekki. Huwa magħmul minn kolli postna jkollna Rahime Xari, inni wkoll. U Rahime għandu fina kważi derilna li Ramon kellu talent biżejjed u rida għaw kbira. Dajra ta' dwija. U l-arti tiegħu hija marbuta ħafna mal-Mediterran. saret din l-attività u xem maħsub għal-qudiem. Jgħidilna il-President ta' SPAC, is-Sur Richard Muscat. Sur Muscat, fil-fatt il-soċjetà tagħkom iddeċidejtu li tibdew l-attivitajiet tagħha propju b'din il-wirja għal żmien il-miliet. X'kien li ħajjarkom tagħmlu dan? Eżattament, l-għunet jiena flimkien ma' grupp ta' ħbib tiegħi ħadd l-inizjattiva biex nwaqfu din is-soċjetà illi l-għanijiet tagħha huma dawk li jagħtu servizz jew li jipproduċu attivitajiet ta' natura kulturali. Natura kulturali fis-sens wiesa tagħha. Teatru, mużika, danza, proza, arti, kull sinifikat ta' dak li nsejħulu magħruf bħala kultura. Dan is-servizz biex l-idea hi li nippruvaw npoġġuh kemm jista' jkun viċin il-pubbliku fl-ola u fl-iktar livelli anki popolari tas soċjetà Maltija biex hekk il-poplu tagħna jkollu okkażjoni dejjem aktar li imiss bidejh dawk li huma attivitajiet u ideat ta' veru sens ta' kultura. Issa dawn il-xogħlijiet ta' pittura li qed isiru jew ġat lestew naħseb s'issa ġewwa ħadd-tard. Sa fejn naf qatt ma saru xogħlijiet tax-xorta tagħhom f'Malta mill-memorja tiegħek di l-ewwel darba li qed isiru. Infatti qed insejħulhom bħala l-ewwel wirja internazzjonali ta' pittura murales ġewwa Malta. Li qed isir ġo ħadd-tard hija l-inċidentali, hija d-dettall. Fil-verità Propju bħalissa qed narawhom infatti qed naraw il-filmat tagħhom u forsi tista' tgħidilna min qed jieħu sehem fihom naf li hemm xi artisti barranin ukoll. Eżattament, fil-fatt hawnhekk qed naraw il-Pollak kien għaddej li hu professur tal-Università tal-Filosofija u koll awtur ta' kodba kif ukoll artist magħruf ħafna ġo pajjiżu. Hawnhekk qed naraw il-Ġermaniża li qed tagħmel figura fuq arti tradizzjonali tal-Bavarja bil-ħafna fantasija ta' fjuri, kif qed naraw dawk id-disini, naturalment f'dan il-kwadru għadu mhuwiex komplet, għadu mhuwiex lest, imma hawnhekk qed naraw it-tradizzjoni tal-Bavarja għaliex għandek tkun taf l-idea li nagħmlu insejħula internazzjonali li ridna nlaqqgħu kulturi differenti u teknika differenti tal-espressjoni artistika biex jitkellmu kollha fuq suġġett wieħed. Is-suġġett huwa l-miliet. U allura għandna dawk l-espressjoni mill-Iran, il-fantasija iranjana, għandna l-fantasija kif edna u kif qed naraw bħalissa hawnhekk tal-Bavarja, il-Ġermanja, għandna il-fantasija u t-teknika tan-naif li hija espressa minn pittur Taljan Ġero Urso, magħruf diġà Malta għal diversi inizjattivi li diġà ħa matul is-snin li għaddew. Il-Pollak hawnhekk naraw jagħmel xena ta' sinifikat b'messaġġ aktar approfondit
qed ipoġġi ħafna bambini bil-bassoriljev hemmhekk bil-ġibs imwaħħlin mal-ħajt biex jagħtu il-festa tan-natività tat-tfal, il-festa tat-tfal u n-natività tal-bambin bil-kuluri differenti hemmhekk qed naraw li ma hemm differenza ta' kulura x'kulħadd taħt saqaf wieħed, hawnhekk qed naraw l-Iranjana nek barajnija, u mbagħad għandna wkoll il-parteċipant Malti. Il-parteċipant Malti huwa żagħżugħ Ramon Mikallef ta' 19-il sena illi minkejja li qatt għadu ma ħareġ fil-pubbliku biex xogħlijiet tiegħu imma hard challenge minkejja li qiegħed imdawwar b'artisti ta' fama u esperti f'dan il-qasam tat-teknika tal-murals, Ramon daħal għalija l-biċċa xogħol u qiegħed ukoll iħabbata ma' kollegi tiegħu mingħajr inferjorità. Għalkemm ilhom propju ftit ġranet biss li saru, x'reazzjoni kellkom mill-pubbliku? Irrid ngħid li l-pubbliku għall-ewwel ma kienx qiegħed jifhem eżattament x'inhi din l-idea għaliex jissejħu murals, għaliex jissejħu murales. Qed nużaw il-kelma Spanjola minn fejn oriġinaw il-Messiku, pajjiżi tal-Amerika Latina u pajjiżi Spanjoli, hemmhekk oriġinaw l-idea tal-tfinġija mal-ħitan. Allura hawnhekk ridna nispjegaw lin-nies li dawn huma pitturi mal-ħitan illi mhux mal-ewwel xita jmorru. Fil-fatt diġà kellna ħafna xita daw il-ġranet u għadhom hemm minkejja li għadhom qegħdin jiġu mpenġijin. Hawnhekk bħalissa qed naraw il-ġeru sob il-pittura tiegħu Naif fin-naħa tal-ġemp tal-Knisja. Din hija l-parti tal-Malti, Ramon Mikallef. Iva, kont qed ngħid li n-nies bdew jaraw id-disini għall-ewwel darba qegħdin jiġu żviluppati, il-ħsieb tal-pittura jiġi żviluppat, jieħu l-kulur u llum il-ġurnata il-fjesta ta' Ħattart saret ħadeġ fizjonomija verament sabiħa, spettakolari, bitwieqi kbar kollha kuluriti u naturalment fej wieħed jieqaf u jammira daw il-kwadri. In-nies qed jiġu min ikun għaddej bil-karozza għal piknik. Ta' nhar ta' ħadd pereżempju qed jgħaddi minn hemmhekk, nhar ħadd jgħadda fiex kienna traffiku għaddej u jieqaf u jittawwal in-nisa pereżempju jmorru jixtru jew min qed jirkeb il-basis għax-xogħol hemmhekk għandu qudiemu spettaklu sħiħ ta' kuluri u ta' immaġini u ta' figuri tradizzjonali tal-miliet imma iktar u iktar li jagħtu messaġġ simboliku ta' paċi għax dak huwa l-iskop aħħari tagħna bħala inizjattiva. Issa 4 tim oħra il-miliet ikun magħna u jgħaddi u jispiċċa u terġa' tibda sena ġdida. X'isir minnhom daw il-pitturi biħsiebhom tneħħuhom jew imorru waħedhom l-elementi? Le, l-ewwel nett l-idea hija dik tibqgħu permanenti għaliex it-teknika taż-żeba kif ukoll il-protezzjoni li se jagħtuhom forma ta' dak li sejħulu coating protector illi jistejjaħ wara isir wara li tkun pittura jagħmluha b'mod illi la xemx u la xita ma ineħħu il-vivaċità tal-kuluri. Għal daqstant dik tibqa' permanenti u l-ħsieb hu naturalment aħna illi dawn ikunu biex ngħidlek parti mill-patrimonju tal-komunità kollha ta' Ħattart, tan-nies kollha li joqogħdu Ħattart biex pajjiżhom jieħu xejra partikolari u distinta minn villaġġi oħrajn Malta u fl-istess ħin naturalment mhux nies ta' Ħattart biss ma' kull min jiġi u jara dawn li qed insejħulu mużew aper, mużew miftuħ, ikun biss il-passiġġata imma wkoll hija parti jagħmel xenarju ta' żbuħija tar-raħal Malti terġa' wkoll bil-kuluri ta' dawn l-immaġni tal-pittura. L-aħħar kelma tkun bdejtu s-soċjetà